4, 3, 2. Hallelujah! Praise God. Nalqawkom eżiż aħwa ta' YouTube, Facebook u televizjoni. Illum hija il-Father's Day, il-ġurnata tal-missier. U għalhekk ħassejt f'qalbi li għandi nagħmel messaġġ speċifiku għal din il-ġurnata li mhux ħadkun għal xejn għax nemmen li dan jkun messaġġ għal kull wieħed u waħda minna. Ejja nitolbu flimkien biex nirċievu l-kelma tal-Mulej. Missi Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek. Kellimni llum bil-kelma qaddisa tiegħek u Mulej ittrasformani, fejjaqni u għamel fija opra ġdida l-Ispiritu Santu u l-kelma tiegħek. Għallimni Mulej biex insir nafek aktar. Dan nitolbok minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ħana rikom skrittura, morru fi ktib ta' Efesin malaj, kapitlu 3. Efesin 3. Il-messaġġ tal-lum semmejtu Abba Missier. Dik il-kelma Abba tissiba tliet darbit fil-Bibja. F'Mattew, Galatin u Romani. ħafna minnkom ġilu smajtu dik il-kelma Abba. Illum il-ġurnata għaw partit kristjan jismu Abba. U għaw, Efesin 3 għalissa minn vers 14 u għaw grupp Abba. Insomma, madux għaw, għadu maħna dak il-grupp. Għadu jesisti l-Abba. Amen. Imma, mux ħanetkellem la fuq il-grupp tal-kant, laqqas fuq il-grupp tal-politika. ħanetkellem fuq Abba l-Missier. Amen, halleluja. ħanoqralkom xi ħaġa kemm hija importanti dak li tgħidilna l-kelma fuq dan li ħanetkellmu llum. Vers 14. Pawlu qed jitkellem bl-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Jiena ninżel arkubtejja quddiem il-Missier li minna tieħu is-sima u l-familja fis-sema u fl-art. Biskont l-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu u permezz tal-Ispiritu Santu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jgħammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-eruq. Tniżlu l-eruq. Jiġifieri l-eruq tiegħek jissaħħaħ sew. Fl-imħabba u fuqha għalli ma mħabba tgħid hemmhekk. Għalli mħabba tal-Missier. Biex l-eruq tiegħi ikun b'saħħtu rigward l-imħabba tal-Missier. Meta ngħidu l-imħabba tal-Missier jiġifieri l-imħabba tal-Missier għalija. Fl-imħabba tal-Missier u li fuqha tibnu ħajjitkom fuqha tibni. Bħal pedament, eruq bħal pedament, jekk il-pedamenti ma jkunux tajbin, il-binja mhux ħadkun b'saħħitha. Jekk l-eruq ma jkunux b'saħħithom, ix-xitla l-komplement tas-siġra mhux ħadkun b'saħħitha. B'hekk tkunu tistgħu tifhmu. Mela once li l-eruq tiegħek saħħaħtu, once il-pedamenti tiegħek saħħaħtu, verament u bnejt l-pedamenti tiegħek fuq l-imħabba tal-Missier lejk, minn hemm imbagħad inkunu nistgħu nifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-font tal-imħabba ta' Kristu. Biex tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Hawnhekk Pawlu qed jgħid jekk inti tittifhem il-kumplament tal-misteri li hemm fi Kristu, tibni l-pedamenti sew fuq l-imħabba tal-Missier l-ewwel. Illum il-ġurnata tant id-dinja madwarna qed titfarrak u tiġġarraf li verament ma nafx minn fejn taqbad tibda biex
tibda ssewwi u tgħin u tfejjaq. Però jekk naqbdu nista' ngħidlek li din il-maħabba, din li l-maħabba tal-missier jixtieqna li jiena u inti nsiru nafu kemm hu ħabb lili u lilek, nemmen illum b'konvinzjoni li jekk kienu int naqbdu r-revelazzjoni tal-imħabba tal-missier għalik, tfiq, tinħeles, tfiq mid-droga, tfiq mill-abuż, tfiq mill-konfużjoni, tfiq minn nuqqas ta' identità. Illum waħda mill-problemi serji kbar fid-dinja hija kriżi ta' identità. Issa isimgħuni. Ġesu meta ġie fid-dinja mhux biss salvana, imma biex jirrevela l-imħabba tal-Missier. Għalhekk Pawlu qed jgħid jekk intom mhux ħatifhmu l-imħabba tal-Missier għalik, ħadbati f'kull erja f'ħajtek. Meta inti tiddubita jekk Alla jrid ifejqek, tista' taqbad l-iskritturi fuq il-fejqan u tikklejmihom u timmedithom tajjeb. Però jekk inti tmur lura aktar basic minn hekk, iktar pedamenti iktar minn hekk, iktar rifleruq minn hekk, u tifhem u tipprova tifhem b'revelazzjoni li maħabba tal-Missier lejk, tfiq. Aħwa, jien għadni ma wasalx biex nifhem li maħabba tal-Missier. Għandi idea żgħira. Għax m'hemm xejn x'jista' jagħmlu ż-żewġ ulied tiegħi li nieqaf inħabbhom. M'hemm xejn x'jagħmel Ġożaja u Mikajas anke hekk xi kultant itellgħuhom li u joħroġ il-jun u jirnexxielhom joħorġu li dak l-jum minn ġol gaġġa. Sewwa, imma fl-aħħar mill-aħħar qatt ma nista' qatt nieqaf inħobb iż-żewġ uliedi bħala Missier. Allura għandi idea żgħira, mhux totalità, żgħira. U ħafna drabi, anke ma' uliedi, ir-relazzjoni tagħna bejnietna nara tissaħħaħ meta jiena nuri l-imħabba tal-Missier magħhom. Jikkalmaw meta nuri l-imħabba tal-Missier magħhom. Tiġi paċi fuqhom, tranquillità fuqhom, meta nuri l-imħabba tal-Missier magħhom. Jekk ikunu qed jibżgħu minn xi ħaġa, Daddy is the answer. Meta għandhom xi mistoqsija fuq il-ħajja, Daddy is the answer. Tgħidu li allura l-mami le, issa mbagħad inkellimkom hekk fuq il-mami on Mother's Day. Ħudu paċenzja. Imma hemm għaliex dan u vera, ħanidilkom ħaġa ħwa. Nista' ngħidilkom nies fil-maġġoranza li ntqajt magħhom jien li għandhom problemi ta' identità. Issa isimgħu nisew, jien ma nobgħod il-ħadd laqqas il-min jobodni. Inħobb il-kulħadd. Imma ħanidilkom xi skoprejt jien u min għandu widnejn biex jisma'. Nies li ħafna jitilgħu konfużi fl-identità sesswali tagħhom. Taf x'issibilhom komuni? Jew ma kellhomx missier preżenti f'ħajjithom, jew missierhom telaqhom abbandunahom, jew missierhom abbużhom, jew missierhom kien preżenti imma ma warix l-imħabba tal-Missier. Aħwa, qed ngħidilkom ħaġa, this is powerful għal min irid jisma' u forsi jgħin lil bosta nies isibu vera l-fejqan. Il-kelma Missier tfisser funtana ta' ħajja. The word father, Abba Father, hija l-kelma hija tfisser minna funtana ta' ħajja. Napprezza hawnhekk nixtieq ngħid naqa' prosit għaw ċertu ommijiet fejn ġie abbandunahom ir-raġel jew kellha anke mitilhom ħanidu hekk. Ma fejn kellhom jagħmlu rwol diffiċli
biex jipprovaw kunu sew mama u papa għalihom, għat-tfal. Għal dak il-mulej iberikom ekstra. Però aħwa, il-problemi maġġuri li nara madwarna nemmen jien li jissolvew once li l-bniedem jiskopri l-imħabba tal-Missir. U once li jiskopri l-imħabba tal-Missir, jiskopri minnu. U jiskopri l-iskop ta' ħajtek. Jiskopri l-iskop ta' ħajtek. Għal dawk li forsi tirawni fuq televizjoni jew Facebook, jew YouTube, u jgħidu, it-tfal jitilgħu mingħajr missier mhux xorta, jitrabbew mhux xorta. Stenna ftit. Qed tiżbalja. Jikbru fil-ġisem orrajt, għax il-ġisem kull mandu bżonn nikel biex jikber. Imma fl-identità le. Ħajjit jitilgħu imweġġa b'ħafna feriti. Sa mhux dejjem it-tort tal-omme, anzi ħafna drabi mhix ngħidilkom li hi. Imma għal dawk li jirraġunaw bħal speċuwija jitrabbew mhux kulħadd trabba. Inti kemm tkabbar ġisem trid jew tkabbar raġel. Għalhekk għandna ħafna konfużi u laqqas jaf kux raġel jew mara, jew kelb, jew qattus. Xi wħud minnhom m'għandix dubju li huma xadina bħalma jgħidu. Imma l-problema maġġuri hija a lack of a father's love identity. Illum fil-Kristjaneżmu jekk inti tittopera sew skont is-saltna tal-Alla, Alla ma tanix teachers biex nikbru biss, Alla ma tanix ministri biex nikbru biss, imma Alla tagħna interessanti. Skont l-ewwel Korintin 4 vers 17, Pawlu jgħid li Alla ta' missirijiet spiritwali. Jiena għal-grazza tal-Alla għandi missieri li l-lum qiegħed fis-sema mal-mulej li tani l-mħabba ta' missier. Ma kienx perfett. Il-mulej ukoll tani missier spiritwali u laqqas ma kien perfett. Imma li l-fatt li kelli missier f'ħajti nara kemm lili skanzatni minn weġad. Minħabba sew missieri spiritwali u sew missieri naturali, it-tnejn kienu strumentali biex iktar nifhem l-imħabba tal-Missir. U nifhem l-identità ta' minu Gordon John Manche. Mingħajr ma nħossni konfuż jekk kien V jew va. Bejna raġel, 100% raġel, kull għadma ġo ġismi raġel, kull ċellola ġo ġismi raġel, u dak mhux għax qed ċekkjajt mal-xjenza, għax iċċekkjajt mal-mulej. U apparti li hemm il-mera wkoll. U għal dawk kollha li forsi tinsabu konfużi fuq l-identità tagħkom ta' x'ngħidilkom jiena, m'għandkom l-ebda bżonn terapija. M'għandkom bżonn l-ebda mediċina, għandkom bżonn l-imħabba tal-Messih. Għandkom tkunu tafu tissiru tafa vera x'imħabba kbira l-Missier ħabbek biha. U tara kif ħajtek tiġi magħmula sħiħa. Grazzi mulej. Morru fl-ewwel Ġwanni. Ewwel Ġwanni. Kapitlu 3. Isimgħu di vers 1 u 2. Araw bliema għoża ħabna l-Missier. Nistgħu nissejħu li Alla minn issa. U hekk aħna tassew, hekk aħna. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna wlied Alla l-Missier. Issa. Qabel ma jiena u inti għarafna l-Ġesu, jekk inti llum qiegħed hawn l-ewwel darba, nixtieq nassigurak li hemm Alla Missier li jħobbok għamel opra tal-għaġeb li għaġġeb l-anġli kollha biex lilek isalvak. U dan għamilha għax ħabbek biex isalvalek ruħek, biex jaħilsek mill-madma tad-demonju tad-dnub.
Qabel ma jina u inti ersaqna lej Kristu, bħalma kellimkom l-erba li għaddew, aħna konna mitlufa, konna fid-dnub, konna l-edewwa talla, konna separati minn Alla, konna fid-dlam, konna dlamijiet, konna mingħajr identità, konna mingħajr ċittadinanza tgħidlek l-Iskrittura. Imma x'għamel? Il-Missier x'għamilna x'ġara fik. Ismawni, forsi xu tgħidli ma jingħaddi ma nafhomx dawn l-affarijiet. Id-DNA talla, iż-żerrija talla li ġiet miżruha fik, għandu da kollu fik. Inti tikber biex tarfu. Għalhekk Pawlu qal nitlob biex ikolkom revelazzjoni għarfi inti dak xiex li Alla poġġa ġew fik. Mela, meta qabel konna mitlufa, il-Missier issejjaħlek int salvat. Meta int kont tissejjaħ dnub u kont midneb, Alla sejjaħlek issa inti tissejjaħ iġġustifikat. Meta inti qabel Alla kien jgħidlek int l-għadu tiegħi, issa jgħidlek int il-ħabib tiegħi. Il-ħabib. Alla tal-universi sejjaħ lill-ħabib tiegħu. I am God's friend. I'm a friend of God. God is my friend. Because God is my father. Jien għandi rwol ma' wliedi ta' missier, però għandi rwol ieħor ta' ħabib. Ma l-ewwel tibda dejjem missier l-ewwel. Għax l-ewwel ma saru jafuni fir-rwol huwa fir-rwol ta' missier. Sewwa, infatti kif twildu tnejlu ma tafx jew jgħidu abba. Ma l-ewwel għal l-missier bdew jgħidu. Alleluja, thank you Jesus. M'għandhomx problema ta' identità kun infaħħa Ġesu. Konna separati, issa sirna ħaġa waħda. Konna fid-dlam, issa sirna dawl fil-mulej. Konna bla identità u issa sirna werrieta u liet. Halleluja. Il-kelma abba missier, il-kelma abba fil-Grek hemm żewġ ismijiet għal missier. Il-kelma pater diġieli għattulkom, imma press li dal-jum il-missier ħana ġan indulkom. Hemm il-kelma pater, ma l-kelma pater huwa il-missier li inti mwilet minnu miż-żerrija tiegħu. Sewwa? Jiġifieri dak huwa il-pastor. Issa xi ħaġa interessanti. Il-kelma pastor ġejja mill-kelma root word pater. Jekk ikun hemm missier, jekk ikun hemm pastor jopera sewwa biblikament, sewwa, issa jiddispiċini ngħid hemm ħafna pastors li huma orfni, ma dak huwa suġġett ieħor. Ma jimportax, mhux orfni fis-saltna, orfni fid-dar. U jekk huwa orfni l-pastor jitella roxmat orfni. Biex imgħuha. Jekk il-pater huwa dak li żera żerrija fik u permessa dik iż-żerrija inti kbirt. Naturali. Il-kelma missier ukoll father jew imma l-kelma missier issa għandha x'taqsam hija li mhux biss dak li dak iż-żerrija, imma dak li inti għandek ukoll relazzjoni intima miegħu, għandek devozzjoni miegħu. Għalhekk f'ċertu translations il-kelma abba missier isejħula daddy, papa. Ismawni, hawnhekk kienet nara ħafna missirijiet, imma papa wieħed għandi. Tifhmu differenza? Il-papa tiegħi għandi il-papa naturali u għandi il-papa tas-sema. Sewwa. Imma l-abba huwa dak li lilek isejjaħlek ibni mhux bħala biss bħala pater, ma bħala abba, bħala dak li għandu relazzjoni intima, devozzjoni intima, intimità miegħek. U jixxenna għal intimità miegħek. Halleluja. Infatti, Ġesu jgħid fi Ġwanni 16 vers 3 x'jgħid? Jgħid darba kien hemm President tal-Amerika xi 10 snin, 15 sena ilu. U dak kienet qed jipprova ħareġ għall-elezzjoni biex isir President. U qalu li mi għal iktar skrittura favorita tiegħek. Għax qalilhom John 16:3. Miskin, minflok għallhom John 3:16. Taf,
u kixef patattu. Taf xtejt John 16:3. Li jagħmlukom hekk għax lafa jafu lili u laqqas il-mħabba tal-miżi. Jiġifieri aħna tinsix ukoll fid-dinja hemm il-missier ħażin, id-demonju wkoll Alla Ġesu jsejjaħlu missier il-gideb. Mela jiena u inti għandna missier differenti minn tad-dinja. Infatti l-ewwel ma nitwildu fin-naturali nitwildu taħt il-missier tad-dinja. Bad ma nitwildu minn ġdid, nitwildu mill-missier tas-sema. Alleluja. Grazzi mulej. Qabel ma aħna twilidna konna l-bot, ma konniex nafuh dan il-missier. Ma meta titwilet minn ġdid u inti tibda ssir taf il-missier tas-sema, għalhekk inti Ġesu xjgħidlek jiena ġejt biex norikom il-missier. Bħalma l-missier ħab lili, hekk ukoll ħab lilkom. M'għandix għalfejn iktar nitlob għalikom daw kollha qegħdin fi Ġwanni 14 kapitlu Ġwanni 16. M'għandix għalfejn nitolbu iktar jien għalikom għax issa tistgħu titolbuh intom dirett. Għax mhux biss li l-ħobb il-missier, imma wkoll iħobb lilkom. Alleluja. Glorja l-mulej. Alla tant ħabb lid-dinja x'għamel. Jisi, għal-mulej ma ħabx id-dinja permezz tal-qawwa, ma warix li maħabba, ma warix li qawwa tiegħu jew l-erf tiegħu, wera lid-dinja li kellha bżonn l-imħabba u l-imħabba ta' missier. Ġesu illum huwa l-espressjoni tal-imħabba tal-missier. Għalhekk jekk inti ssir ta' fil-Ġesu, issir ta' fil-awtomatikament l-imħabba tal-missier. Isimgħuni ħanejkom aħwa. Naf li aħna meta nitolbu Ġesu, naf li Ġesu iwassal it-talb tagħna anke l-missier. Ma se naftit. Ħantikom revelazzjoni oħra. Meta inti titlob il-Ġesu, daqs li kieku qed titlob il-missier. Għaliex? Għax meta rajt lili, ma qallhomx ara jekk taraw lili, jiena norikom il-missier. Għallulkom jekk intom rajtu lili, intom rajtu lill-missier. Fil-ktib ta' Eżajja kapitlu 9 vers 6 li ħafna nies inkluż xhieda ta' Ġeħova u setet oħra li għandhom problema jaċċettaw li Kristu huwa Alla, sewwa jgħidlek li dan l-iben li ġimgħod lilna, apparti li huwa prinċep, jissejjaħ ukoll missier etern. Issa nifhem di kollha moħħok karawetta mhux ħajfhem għaleh. Imma ma jfissirx ma tifhimx ma naċċettajx, l-Bibja tgħidha naċċetta u hekk. Amen? As simple as that. Hallelujah. Grazzi mulej. Abba għax jħobbok b'maħabba intima. Jħobbok b'maħabba ta' ibn bint Aziza. Mhux ġas jħobbok għax Alla u jrid jissapportik għax laħalqek allura issa xi m'hemmx tagħmel. Le. Il-djufijiet tagħna jinbidlu f'saħħa meta jiena naraf l-imħabba tal-missier għalija. Id-dinja mingħajr l-imħabba tal-missier mitlufa, letteralment. Id-dinja mingħajr l-imħabba tal-missier hija mitlufa. U għalhekk bagħtilna l-Ġesu ħalli kull min jemmen bih u jemmen fih mhux biss ikun mhux ikun biss salvat, mhux biss ikollu dnubieta maħfura, imma jesperjenza l-imħabba tal-missier. Fil-ktib tas-Salmi 34 jgħid il-mulej duqu u taraw. Taf kemm fiha revelazzjoni din l-iskrittura waħda? 34 vers 8. Duqu u taraw. Kemm hu tajjeb il-mulej. Hemmhekk għal min kien tirreferi? Tista' tgħid għal Ġesu, imma mhux għal Ġesu fil-kuntest. Għal Ġesu ma kien għadu jissemma, kien jitkellem għal Alla-l-missier. Għal Alla per se. Fis-Salmi 34 Ġesu għadu ma kienx jisemma. Sewwa issa tista' tagħmilha tapplika għal Ġesu, ma fil-kuntest mhux qed jgħid għal Ġesu. Issa isimgħu dejjem moħħkom. Meta jiena nagħti ħajti lil Ġesu u nagħmlu s-Situ Salvatur tiegħi, nibda nduq il-imħabba tal-missier. Issa sewwa moħħok. Meta jiena mmur nikol ikla tajba, il-bieraħ ordnajna naqra Thai food u għadna nikluh jiena u tfal.
U vera kien tajjeb blajnija. Alleluja. Imma inti ma tafx kemm hu tajjeb sakemm idduqu. Ma tafx kemm hu tajjeb sakemm idduqu. Dal-aħħar intqajt ma' xi wħud jgħiduli għax Alla kattiv, għax Alla jibgħat in-nies l-infern. Ismawni, inti tista' tara hawn min jara lil Alla kattiv u hawn min jara lil Alla tajjeb. X'inhi d-differenza? Wieħed daq l-imħabba Alla. U meta dduq l-imħabba Alla, ma tibdix taraħ ħażin, kattiv, tibda taraħ grazzi bulej li salvajtni mill-abbissi tal-infern. Qed tifhmu grazzi bulej li fejjaqtni, grazzi bulej li ħfirt li dnubieti. Xaħġa interessanti fil-ħajja, nabħal m'għandek it-tazza tal-ilma. Naftakru l-eżempju tat-tazza tal-ilma? Għaw min jara t-tazza tal-ilma nafsa vojta, u għaw min jara nafsa mimlija. Jiena meta nħares lejn Alla l-Misier, ma narax Alla kattiv, nara Alla mimli imħabba lejja. U ħansasik mistoqsija. U da kollu għalfej. Xtajtu inti l-Alla l-Misier? Xtajtu jiena? Xrit ir-ritorn? Xrit lura minn għandi? X'kellu bżonn Alla minni? Xtajtu inti li Alla kellu bżonn? Xtajtu? Xtajtu? Li kellu bżonn? Xej? Mela da kollu Alla għamlu. Mhux għax kellu bżonn xi ħaġa minn għandi u għandi. Għax ħabbni. Bimħabba li jina u inti il-karawata ta' moħħi mhux ħadifhimha. L-imħabba tal-Misier. Amen, halleluja. Mela l-unika ħaġa li jina u inti x'nistgħu nagħtuh lill-Alla? Li ngħix bi gratitudni? Li ngħix bi grazzjament? L-Iskrittura fl-ewwel Ġwanni 4:19 tgħidek. Aħna ħabbejnieh x'l-ewwel ħabna hu. Ħafna mid-drabi, pereżempju jiena qabel ma sirt tal-mulej u bdejt nitgħallem ċertu affarijiet, kien hemm affarijiet li kont ninkwieta fuqhom u nħabbir naqa' rasi. Però aktar ma bdejt nikber fl-arfin tal-minħabba tal-Missier lejja, insib li l-nifsi, nibda ngħid kemm inni ma ninkwieta fuq xi ħaġa. Kemm inni ma nħabber rasi fuq xi ħaġa u nkun anzjuż fuq xi ħaġa. Għaliex? Għax inti issa jekk tikber fl-imħabba tal-Misier tibda tunduna li m'għandek għalfejn x'qal Ġesu tħabblu raskom fuq xejn. Għax il-Misier ukoll jipprovdilkom dak kollu li għandkom bżonn. Għalfejn toqgħodu tagħmlu bħal pagani tħabblu raskom minn għalikom jitolbu tal-treddin taħseb li ħajsmakom iktar. Hello, ħansolvikom il-problema, jgħid il-mulej, da fi kliemi. Sira fil-imħabba tal-Misier u ma tinkwitax minnu toħra f'ħajtek. Amen. Bis-serjetà ngħidilkom, dak pratikament dik il-frażi tiġbor kollha Mattew 6 fiha. Għax il-pagani fuq xi ħablu rashom. X'ħajjiklu? Ma nħabbilx rasi. X'ħanilbes? Ma nħabbilx rasi. Kif ħajtħallsu l-kontijiet? Ma nħabbilx rasi. Għandek fuq xi xħabber rasek? Jekk jiena naqla għajnejja fuq l-imħabba tal-Misier Iva. Iva. Kif ħajtħallsu l-kontijiet? Kif ħajtħassal id-dawl? Kif ħajtħallas l-ilma? Kif ħanħallas il-karozza? Jien nibda nħabber rasi. Le, ma mhux ħanħabber rasi. Għax Alla l-Misier diġà jaf x'għandi bżonn. Ma jiena vera nemmen dik. Ma jien vera nemmen li Alla l-Misier diġà jaf x'għandi bżonn. Jew ġast itgħallem skrittura u tinterrepetija bħal pappagal. Għażi saħwa dal-messaġġ irid isir rivelazzjoni f'qalbna biex aħna ngħixu fil-paċi tal-mulej. L-ansjetà taf x'inhi l-ansjetà? Li jiena m'għandix rivelazzjoni biżejjed tal-imħabba tal-Misier. Għaliex l-Iskrittura tgħidlek la tkunu ansjużi fuq xejn. Imma f'kollox, bit-talb, bir-ringrazzjament u s-suppliki, offru t-talb tagħkom lil Alla. Alla tgħid, ma jampoġġu Alla l-Misier hemmhekk.
biex imbagħad il-paċi tal-Missir tiġi f'qalbkom. Mbagħad jgħidlek mhux hekk biss, mbagħad jgħidlek Alla tal-paċi jinvadilkom qalbkom. L-ewwel il-paċi tal-Alla, mbagħad Alla tal-paċi. Amen. Halleluja. Jinvadilkom qalbkom u moħħkom. Halleluja, glorja l-Mulej. Thank you, Jesus. Jiena naf li maħabba tal-Missier għalija għaliex? Għaliex u ta' l-iktar l-ola għalija. Il-libnu. Għanergħu maħwa. Lilkom kollha nħobkom. U nixtieqilkom il-ġid. Pero mu ħanagħti ħajti lill-libni għall-ebda wieħed minnkom. Jekk nara tierek, mhux ħanitfalek il-ġuża jew il-mekajas, jaqbillek titgħallem tom malaj. Alla l-Missier tefal l-ibnu. Mbagħad jiena u int ta' ċwieċ li aħna. Min titħobni mulej. Min titħobni mulej. Come on, ejja nkunu onesti. Ġili saqsejtilu l-mulej. Come on minnkom ġili saqsejtilu l-mulej. Għolli dejk ħannara. 1, 2, 3. Praise God. Ġili saqsejtilu. Bad niftakar nejn mulej xed insaqsik ġesu ħanin. Tini revelazzjoni tal-mħabba tiegħek. Naf li tħobni. Naf li tħobni b'mħabba tal-ġen. Għallimni nsinak. Għalek Pawlo ma qalx. Jon kalla ħanitek. Għalek Pawlo talab li kolkom revelazzjoni tal-imħabba tal-Missier. U trabbu l-eruq tagħkom f'dik l-imħabba. Xumbaħt tibdew tifmu il-misteri. Għax kollox ġimot l-inna minħabba l-imħabba tal-Missier. Amen. Grazzi Ġesu. Amen. Għanarikom Ġwanni 15. Morru malaj. Praise and worship team. Yo, please. Ġwanni 15. Thank you, Jesus. Verse 9. Kif ħabni Missieri ek ħabbejtkom jien. Ibqaw fl-imħabba tiegħi. Ġwanni 16. Verse 27. 27. Ara xejn. Għax il-Missier stess ħabkom billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġejt minant Alla. Ġwanni 17, vers 23, 23. Araw xitaj. Jiena fjom, ħanamela daqxa minn qabel, il-glorja li jien tajt li jien tajta lilhom. Biex ikunu ħaġa waħda bħal ma aħna ħaġa waħda. Jiena fjom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox. Ħal id-dinja taraf li jindbatni u li ħabbejt lilhom. Kulħadd jgħid Alla l-Missier ħabb lili bħalma ħabb il-libnu Ġesu. Wow. Wow. Għalhekk it-talba tiegħi u tiegħek mhix mulej inti tħobbni. Le. Mulej għattini revelazzjoni tal-imħabba tiegħek lejja. Alleluja. Għalhekk Ġesu meta jgħidlek f'Mattew kapitlu 6 fit-talba tal-Missierna, Ġesu ma qallhomx itolbu lill-Missieri. X'qallhom? Itolbu lill-Missierkom. Intom naħseb tiftakru, għalhekk inħeġġitkom jekk intkom għadhom ma qrajtux il-Bibja morru aqraw Ġwanni kollu. Aqraw Ġwanni. Ġwanni 10 il-lut ridu jħaġruh il-Ġesu. Għalulu għaliex, mhux għax għamilt il-mirakli, mhux għax għamilt xi sinjali. Laqqas li għax inti l-Messija. Le, għax inti kif qed titkellem qed tgħid li intu Alla l-Missier ħaġa waħda, l-istess. Mela dik torina, waħda mill-affarijiet hija di. Qabel ma ġie Ġesu fid-dinja ma setawx
jarfu l-imħabba tal-Messier. Għax biex taraf l-imħabba tal-Messier, trid taraf il-lebe. Alleluja. Grazie Ġesu. Amen. Issa, illum tgħid li paste, jiena kelli missieri abbużiv. Jibba kellix missier għax abbandunana. Jon kella kelli missieri li kien jajjarni, jikkissirni. U lejna l-missier jixtieq fejaqlek qalbek. Intom li intom missirijiet, number one li inti tkun missier huwa privileġġ kbir. Għanilkom aħwa. Illum li jiena papa naturali, u anka bil-grazzi tal-mulej spirituali, imma li jiena papa spirituali naturali, meta kelli l-uliliet, number one jiena kon nibżam il-babies. Mux li namilom, li rabbijom. Kon nibżam li kolli babies. Għax kon kif ħad id-dilja ma' baby? Kif kelmu da? Onestament, kon nibżam il-babies. It-tfal kontu nħobbu minn mamma l-babies. X'lingwa tuża minna? Bo. Ma sena ftit. Kemm itallimt malajr? Idni lek ġara. Meta twildu wliedi, l-ewwel wieħed u t-tieni wieħed l-istess. L-ewwel tweled Ġosaja. U għall-ewwel bżajt, kif ħanħobbu da mulej, ma jħan kun kapaċi nħobbu da t-tifel. Sawa. U kif twilet, u rajtu fidejja, I am telling you, aħwa, xaħġa tal-ħagġeb, imma xaħġa isa xawer ġed fuqi. U bdejt nħobbu b'mħabba isa maġika, isa xaħat għamili, ping! Bakketta maġika, miraklu. Nifej ġiddi li mħabba ximħabba tenħoż ġedda tefed ġesuħani. Nifej ġiddi. Umbaħt, twilet it-tini wieħed. U kif ġejtina bdejt, imma dejt nħobbu bħalla għal wieħed. Ma għaxibx għanħobbu da, skam nħobbu da, kif għanħobbu da, skam nħobbu da. Dasa, kif reġi twilet, dazet, ġifi dej, ping! Imħabba sopruturali. Sal-imħabba tal-misier, il-lejla rrit jaqbad il-bakketta maġika u jmissek fuq rasek, kemm ping! Kemm jina maħbub. Il-lostra kemm iħobni ġedu ħanin. Illa jint ħobni daqsek. Wow! Għandkom bżon dik il-bakketta maġika. Mhix maġika xejta, by the way, xħat ma jaħseb li għed nimprit xi maġija. Sewa? Meta inti tara fil-ġesu, qalbek timtela b'imħabba soprannaturali li ma taqraħx minn xi novella ta' hija soprannaturali. Għax hija mħabba x'ċejt l-iskrittura. Alla sawwab f'qalbek permezz tal-Ispiritu Santu imħabba tal-Missier. Bekk inti tista' sejjaħlu Daddy, Abba, Papa, li l-eżiz ħbib tal-xida ta' Ġehova, li teġ kem jamlu kruċjati biex il-lalla nsejħulu Ġehova. I don't mind. But qed timmissjaw is-sugu tal-messaġġ ħieħ. Aħwa, sejħulu Ġehova kemm titmi fil-uża fil-għaxija. Mekk sejħulu Ġehova, qed timmissjaw xi ħaġa kruċjali. Għadkom intomx inwildi minnu. Għax minnu mwilet minnu, ma jgħax jgħidu Ġehova, Yahweh, El Shaddai, El Elyon, Adonai. Għanilek xnejlu, għara ġeja. Papa, Daddy, dik hija l-ikbar titlu. Halleluja. Ejja nitolbu għahwa. Let's pray. Nirringrazzja l-Alla tal-ismijiet li Alla jirrevela mal-ġenerazzjoni tal-aħħar
Alla mux l-isem Ġehova rrit jirrevelalhom. Għal-kem kun rispett mux Ġehova jekk irid nidħol fid-dettal qaswa Ġehova jaħwe, ma jimportax. Irid jirrevelalek il-qalb tal-Missier. Daddy, Papa, Abba. Grazzi. Il-lejla bintom edina. Jekk inti għadek qatt ma raft il-libnu, ma tistax idduq l-imħabba tal-Missier għax Ġesu huwa l-espressjoni eżatta tal-Missier, tal-imħabba tal-Missier. Jekk il-lejla inti tgħidli pastor, nixtieq nitweled mill-ġdid. Nixtieq insir naf din l-imħabba tal-Missier. Nixtieq ngħid Ġesu jiġi f'ħajti, salvani, jagħtini ħajja ġdida u jimlini bil-imħabba tal-Papa. Jekk dan inti għaw tgħidli pastor, itlob għalija, ħallini llum insalva, illum il-qoddim nkun imwieled minn ġdid. Għaw xi ħadd il-lejla tgħidli pastor jien nixtieq nkun salvat, nkun imwieled minn ġdid. Kun naf li jiena żgur maħfur minn nubieti u għandi l-ħajja ta' dejjem. Jekk dil-persuna janti importat olli jdejk malaj, olli jdejk għaw xi ħadd. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu l-lejla, s-salva olli jdejk malaj. Olli jdejk malaj. Daw kollha li intom fuq YouTube u Facebook, televiżjoni. Jekk dan messaġġ laqatlek qalbek u għadek lill-Alla taraħ bħala biss xi ħaġa distanti, għala l-Missier jixtieq li inti tesperjenzah realment, verament. U ma tiqaf qatt tikber tesperjenzah. Ma l-ewwel tittara fil-libnu Ġesu Kristu, il-mulej u s-salvatur ta' ħajtek. Jekk inti dan lesti tagħmlu, għajdi talba warajja, dawk kollha li intom lesti l-lejla tixtiequ idduqu l-imħabba, duq u tibda tara. Duq u tibda tara. Duq u waraw. Kemm hu tajjeb il-mulej. Kemm hu tajjeb. Kieku mhux tajjeb, kieku jiena u inti għadna neżistu. Wara d-nubiet kollha li għamilna u l-ħmieġ li għamilna u l-ħmieġ li ngħixu madwarna fis-soċjetà, kieku dik walla mhux tajjeb, kieku għadna. L-inġustizzji li naraw madwarna, l-abbużi, il-perverżjoni li naraw madwarna, il-korruzzjoni li nisimgħu fuq kuljum. Kieku Alla mhux ħanin kieku għadna. Għax Alla l-Missier hekk ħab lid-dinja. Hemm sensiela fuq tal-im Alla l-Missier, l-imħabba tal-Missier mhux żemgħuhom. Għajdi talba warajja, intom li tixtiequ tagħtu ħajtkom il-Kristu llum għall-ewwel darba biex salva. Għajdi talba warajja, Missier Qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu għalli ben Alla l-ħaj. Għandi bżonnok mulej f'ħajti mingħajrek jien mitluf, mejjed fid-nubietni, mifrud minnek, bla tama ta' ħajja ta' dejjem. Nitolbok mulej Ġesu ejja f'qalbi llum. Kun inti s-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Nemmen b'qalbi kollha li inti l-liben Alla l-ħaj li mittalija fuq is-salib permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Illum nagħtik qalbi mulej. Illum nixtieq nibda nduq l-imħabba tal-Missier. Aħfirli d-nubieti. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek mulej. U imlini bl-Ispiritu Santu. Dak l-istess Spiritu li minn ġol l-Ispiritu tiegħi jgħajjat Abba Papa. Għal-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti għaddik it-talba llum warajja minn qalbek. Għaw xi ħadd illum għal dik it-talba l-ewwel darba li jdejk. Għaw xi ħadd darba l-ewwel darba. Grazzi mulej min iktar. Għadik talba. Inti llum salvat, nubitek maħfura. Illum inti m'intix iktar iddestinata għall-infern, imma inti llum destinata għall-ġenna u għall-ħajja ta' dejjem. Grazzi mulej. Ħanitlob għal dawk kollha, kulħadd iqum bil-wifa. Ħanitlob għalikom fuq ta' YouTube u Facebook, televiżjoni. Jekk inti għandek qalbek feruta minħabba jew ma kellekx Missier, jew weġġak il-Missier li kellek, jew abbandunak, jew abbużak. Nixtieq li llum nitlob talba speċjali biex il-mulej fejqek minn dawn l-affarijiet.
Illum jekk inti qed tara dal-messaġġ Facebook, YouTube, televiżjoni, nixtieqek ejja inta amana hawnhekk ġewwa River of Love. Kull nhar ta' erba' u nhar ta' fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd filgħodu fl-10. Ħalli tkompli tikber fl-għarfien tal-imħabba tal-Missieħ. Ejdi talba warajja jekk inti dawk kollha li jinkola hawnhekk intom għandkom bżonn fejqan f'qalbkom. Missi qaddis ingrazzjak ta' dik l-oħt, ta' dik il-ħu li llum għarfu l-libnek Ġesu, dawk li huma wliedek mulej. Nitolbok l-Ispiritu Santu jinżel fuqhom kull wieħed minnhom. Fejqilhom il-weġġat ta' qalbhom mulej. Irrevelalhom permezz tal-Ispiritu Santu l-imħabba tal-Missieħ mulej. Fejqilhom qalbhom. Fejqilhom il-feriti li trabbew f'ħajjithom minħabba nuqqas ta' Missieħ, nuqqas ta' preżenza ta' Missieħ, nuqqas mulej ta' imħabba vera li tiġi mingħand Missieħ. Inti l-Missieħ tajjeb, inti l-Missieħ li ma tabbandunana qatt, inti l-Missieħ li ma taqta' qalbek qatt minna mulej. Fejja il-feriti, il-weġġat, minn fuq dik l-oħ, fuq dak il-ħu, brother. Ġesu, fejjaqhom. Għatjom mulej il-qawwa tiegħek u għatjom il-grazzi li jsibu l-identità sħiħa fik mulej. F'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Għalikom li tlabtu dik it-talba, komplu s-saħħu fil-mulej, għaraw il-Bibja, tkellmu mal-mulej kull jum u ejja u xxirku magħna ġewwa River of Love. Pia God bless you, narawkom u nixxinejt il-kulħadd. Happy Father's Day. Il-missijiet kollha fuq YouTube u Facebook. God bless.